Immigrant ta' 28 sena mill-Eritrea residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar qed jinżamm arrestat wara li tard it-tnejn filgħaxija tajjer mill-inqas 8 persuni wara li allegatament kienet isuq taħt l-influwenza tal-alkoħol. Huwa kienet isuq karozza ta' tip Peugeot 205 fit-triq ma' ġenb iċ-ċentru miftuħ illi tagħti miż-Żorrieq lejn Ħalfar. Għal xi raġuni tilef il-kontroll u baqa' dieħel van tal-ħaxix u van tal-ħobs li jkunu armati faċċata taċ-ċentru miftuħ. Dak il-ħin ħdejn il-van kien hemm qatt ta' persuni fosthom raġel ta' 60 sena miż-Żurrieq illi sofra ġrieħi ħfief. Krixt mill-għalqa u ma kont raba u fejdak tal-ħaxix biex nieqef ħdejha u xtrajt il-balona u fuġġejt bil-qiegħed hemm kien hemm waħda qiegħda tixtri u kellha ġiex titfal ukoll ġifieri. Ma mbagħad bġejt bil-qiegħda jien ġifieri ma rajt xejn ma smajna xejn jien sibt ruħi mtajjar u stordut. Banġilu għandi banġiluni. Ġarati u kull brixu għas nistan nimxi. Ittajru wkoll żewġ titfal ta' 5 xhur u 2 snin u nofs u liet ta' immigranti illi sofrew ġrieħi ħfief, kif ukoll żewġ Maltin oħra, il-bejjieħ tal-ħaxix li għandu 40 sena minn Ħattard u l-bejjieħ tal-ħobs li għandu 68 sena huwa minn Ħaltarxien, it-tnejn sofrew ġrieħi gravi. F'dan l-istess inċident ittajru wkoll 3 immigranti, raġel u żewġ nisa illi waħda minnhom qed tistenna tarbija. Fol-post marru diversi ambulanzi b'dawk li insertaw għaddejjin mill-inħawi iddeskrivew ix-xena bħala waħda tal-films. Huwa mifhum li l-immigranti li kienet isuq il-karozza ġie arrestat u tieħdulu kampjuni tan-nifs għaliex hemm suspett qawwi li kienet isuq taħt l-influwenza tal-alkoħol. Għax il-bieraħ xejn konna l-isptar ġifieri rajna rdiħel imma nittijat ġibu hemmhekk ukoll xrajtu l-isptar imma nittijat. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat Gabriella Vella waqt li l-Pulizija għadha għaddejja l-investigazzjonijiet fuq dan l-inċident.